Il-Konkatedral ta' San Ġwanna għaddej wieħed mill-aktar proġetti importanti ta' manutenzjoni din is-sena, hekk kif qed isir ir-restawr ta' 12 tieqa ovali li jinsabu fil-livell ta' fuq tan-nava. Dawn it-twieqi huma parti essenzjali mill-karattru arkitettoniku tal-Konkatedral u għandhom ir-rwol importanti fit-tħul tad-dawl naturali fis-sit. Jirriżulta li l-aħħar intervent estensiv fuq dawn it-twieqi sar wara t-tieni gwerra dinjija wara li xi wħud minnhom ġarbu ħsarat. Dokumenti storiċi juru wkoll it-twieqi nataw il-forma ovali tagħhom fi żmien il-pittur u artist Mattija Preti. Ix-xogħol ta' restawr ġdid issa jinkludi tneħħija tas-saffi kollha taż-żebba passata biex jiġi evalwat tal-kundizzjoni tal-injam oriġinali fejn possibbli l-injam qed jiġi konservat u msewwi filwaqt li partijiet li ma stawx jiġu salvati ġew mibdulin b'materjali kompatibbli u bl-użu ta' metodi tradizzjonali. Dak kif spjega wkoll Moa News il-kap uffiċjal tal-operat tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Qed isir intervent qawwi fuq il-frame tal-injam tagħhom kif ukoll qed jinbidel il-ħġieġ kollu biex isir ħġieġ xorta bil-UV fuqu però jkun clear biex id-dawl ta' barra jidħol xorta. Id-dawl tax-xemx ikun xorta jista' jidħol ġewwa però mingħajr ma jkollu effett fuq ġewwa. Il għaliex il-UV qed innaqsuh b'99%. Qed jinbidel ukoll il-ħġieġ kollu b'wieħed ġdid li joffri protezzjoni aħjar kontra r-raġġi ultravajlet u s-sħana tax-xemx. Filwaqt li jtejjeb iċ-ċarezza tad-dawl u jgħin biex jiġu protetti l-opri tal-arti u l-elementi storiċi tal-Konkatedral. L-intervent jinkludi wkoll il-konservazzjoni tal-arkadi tal-ġebel madwar it-twieqi min-naħa tas-saqaf. Il-proġett qed jitmexxa mit-tim tal-manutenzjoni tal-Konkatedral taħt is-supervizjoni tar-restawratur tal-injam James Saliba u l-kap restawratriċi u kuratriċi Adriana Leskjo. Kamilleri kompla li waqt li qabel ma kienx hemm dokumentazzjoni, ir-riċerkaturi issa jiġbru d-dejta biex ikollhom bażi tajba ta' studju. Illum għandna mezzi biex niddokumentaw kollox, qegħdin nagħmlu dan ix-xogħol qed isir kollu bis-supervizjoni kemm tal-kuratriċi tal-Konkatedral Adriana Leskjo kif ukoll tal-konservatur James Saliba illi qegħdin ituna jagħtu l-ħaddiema tal-manutenzjoni tagħna il-mod kif għandhom jaħdmu fuq dawn it-twieqi. Sissa tlestew nofs it-twieqi minn 12 l-pjanu li x-xogħol kollu jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena waqt li jibqa' jitħares il-valur storiku u arkitettoniku tas-sit storiku.